church trails. Explore Malta's rich religious heritage and discover the art and culture that shape the Maltese faith. Follow the trail, witness the faith. L-għodwa tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Ħuti ew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla bi grazza tiegħek li ma' bħala aħna nistanew b'kull barka. Għatina li nwarbu li moddi tagħna u ninbidlu fi bnedmin ġodda ħalli nitħejjew tajjeb għas-saltna glorjuża tas-sema. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Daniel. F'dak iż-żmien ikkundannaw lil Susanna għal mewt. Imbagħad Susanna bajta kbira qalet: Alla ta' dejjem, int li tara kull ma hu moħbi, li tkun taf b'kull ħaġa qabel ma sseħħ. Inti taf li dawn tawxieda falsa kontra tiegħi. Ara, issa semmut, u minn dak kollu li fil-ħażen tagħhom qalgħu fuqi, jiena m'għamilt xejn. U Alla sema' talba tagħha. Huma sejrin biha għall-mewt, Alla qajjem l-Ispirtu Qaddis ta' daqsxejn ta' żagħżugħ jismu Daniel. U dan qabad jgħajjat u jgħid: Jien m'għandix ħtija tad-demm ta' din il-mara. In-nies kollha daru jħarsu lejh. Dan x'diskorsu tiegħek qalulu. U ħareġ f'nofshom u qal: Nista' Iżrael, daqshekk intom boloħ, tikkundannaw waħda minn ulied Iżrael bla ma tqisu xejn u bla ma tfittxu li tarfu s-sewwa? Irġgħu lura fejn isir il-ħaq, għax dawn tawxieda falsa kontrija. Minnu fih kulħadd raġa' lura u l-anzjani qalu lil Daniel: Ejja, oqgħod f'nofsna u għejdilna li għandek tgħid, la darba Alla tak il-ġieħ ta' anzjan. Daniel qalilhom: Ifirduhom u beduhom minn xulxin ħalli narbilhom jien. U firduhom minn xulxin. Daniel sejjaħ wieħed minnhom u qallu: Int li xieħt fi ħżunitek, sa fl-aħħar dnubietek tal-imoddi laħquk, dawk id-dnubiet li għamilt meta kont għadek taqta' sentenzi inġusti, meta kont tikkundanna nies bl-ħtija u teħles il-ħatja, meta l-mulej qal: Toqtolx lil min hu bl-ħtija u l-bniedem sewwa. Issejd li ftit, jekk tassew rajta, x'siġra kienet dik li qbadthom taħta flimkien. U hu qallu: Taħt siġra tad-deru. Qallu Daniel: Sewwa, b'din il-gidba tiegħek ġibt il-ħsara fuq rasek stess, għax l-anġlu ta' Alla diġà għandu l-ordni mingħand Alla biex jiġi jaqsmek minn nofsok. Imbagħad lil dan warbu u ordna li jġibulu lill-ieħor. Qallu: Ja nisel il-kanin u mhux mill-lut,
il-ġmiel għamik u l-passjoni ħassritlek qalbek. Hekk kontu ġibu ruħkom mal-bniet ta' Iżrael u huma kienu jibżgħu minnkom u joqogħdu għalikom. Iżda waħda minnu li Ġuda ma qaditx għal żunidkom. Ejdli mela, x'siġra kienet dik li qbadthom taħta flimkien? U hu wieġeb, taħt siġra tal-ballut. Qallu Daniel, sewwa, inti wkoll b'din il-gidba tiegħek ġbidt il-ħsara fuq rasek stess. Hemm l-anġlu ta' Alla diġà qiegħed jistenna bix-xabla f'idu biex iħanxrek minn nofsok, ħalli bekk jeqritkom it-tnejn. Imbagħad il-ġemgħa kollha għajtet bleħen wieħed u bierku lill-Alla li jsalva lil min jittama fih. U l-koll daru għaż-żewġ tixjuħ għax bi klimhom stess ikkundannaw lilhom infushom biex xhieda falsa li taw. U għamlulhom bħalma huma bil-ħażen ta' moħħhom ridu jagħmlu lil ħadd ieħor. U hekk imxew fuq il-liġi ta' Mosè u qatluhom. Dakinhar demm l-innoċenti kien salvat. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr il-Alla. Salm responsorjali. Ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi. Flimkien, ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni, f'merad kollha ħdura jqedni, ħdejn l-ilma fejn istrieħ jaħodni, hemm u jrejjaqni. Flimkien, ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi. Imexxini fit-triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqar jekk nimxi f'wit mudlam ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-asluġġ tiegħek huma iwensuni. Flimkien ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi. Inti tħejji mejda għalija quddiem l-edewwa tiegħi. Biż-żejt tidlikli rasi u l-kalċi tiegħi tfawwarli. Flimkien ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi. Miegħi iva jimxu t-tieba u l-ħnieqna il-jiem kollha ta' ħajti u nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Flimkien ma nibżax mill-ħsara mulej għax inti miegħi. Jien ma nitaxxaqx b'mewt il-midneb jgħid il-mulej imma bir-reġa' lura tiegħu minn triqtu biex jgħix. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu telaq lejn l-għolja taż-żebbuġ, imma l-għada qabel is-sebħ ħareġ mar fit-tempju u l-poplu kollu ġie ħdeh u għad bil-qiegħda jallimhom. Imbagħad il-kittieba l-Fariżej ħadulu qudiemu waħda mara li kienet inqabdet fl-adulterju. Huma qegħduha fin-nofs u qalulu Mallem, din il-mara inqabdet fil-fatt fl-adulterju. Issa fil-liġi tagħna Mosè ordnanna biex nisa bħal dawn inħaġruhom. Inti imma xi tgħid? Dan qalulu biex iġarbuh ħalli jkollhom fuqix jixluh. Imma Ġesu tbaxxa lejn l-art u beda jikteb b'sebgħu fit-trab. Billi dak baqgħu jistaqsuh qam drittu qalilhom minn fostkom u bla dnub jitfalaw l-ewwel ġebla. U reġa' tbaxxa jikteb fit-trab. Kif semgħu jgħid dan qabdu u telqu wieħed wara l-ieħor ibda mixjuħ u Ġesu baqa' waħdu mal-mara wieqfa fin-nofs. Qam drittu qalilha dawk fejnhom mara, ħadd minnhom ma kkundannak? Ħadd Sinjur qaltlu, qalilha Ġesu mela nqas jien ma nikkundannak. Mur u millum il-qudiem tidnibx iżjed. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Beda jikteb b'sebgħu fit-trab. Dan huwa
illi naqraw fuq Ġesu kien qiegħed it-tempju u ħadulu qudiemu il-kittieba l-Fariżej waħda mara li nqabdet fl-adulterju. U rridu jistaqsuh, staqsew x'jagħmlu jekk jimxux mal-liġi ta' Mosè li kienet tgħid li dawn iħaġruhom, nies bħal dawn. Sa din il-mistoqsija m'għamluwix il-Ġesu il għaliex kellhom xi dubju jew biex jiċċaraw l-affarijiet, imma kif jgħid l-Evanġelju biex iġarbuh. U għaliex iġarbuh? Il għaliex rridu jqegħduh daru mal-ħajt. Jekk jgħidilhom le tħaġruwix, ikun qed imur kontra dak li kien hemm miktub fil-ktieb tad-Deuteronomju u anke fil-ktieb tal-Levitiku illi min jinqabad fl-adulterju għandu jmut. Hemmhekk kien hemm miktub illi tnejn li huma mhux il-mara biss, bħalma ġabulu hawnhekk il-Ġesu qudiemu. Imma kieku Ġesu qalilhom tħaġruwix kien qed imur kontra dak li kien hemm miktub hemmhekk. Jekk jgħid iva imxu mal-liġi u ħaġruha, żgur kienu jgħidulu u fejn il-ħniena, fejn il-imħabba li l-ħin kollu titkellem fuqha. X'għamel Ġesu? L-Evanġelju jgħid illi meta staqsew inti tgħid, Ġesu niżel u qatt jikteb sebgħu fit-trab. Sa fuq din billi m'għandniex x'kiteb Ġesu u m'hemm ebda dettall, allura kien hemm ħafna min jgħid ħaġa x'kiteb min jgħid oħra. M'hemm dettall interessanti fil-ktieb tal-profeta Ġeremija li b'xi mod isu konness ma' dan li għamel Ġesu. Jgħid hekk, it-tama ta' Iżrael int mulej, kull min jabbandonak jitħawwad. Dawk li jitbedu minnu fit-trab jinkitbu, għax telqu lil mulej l-għajn tal-ilma ġieri. U fil-fatt, ftit qabel dis-silta mill-Evanġelju ta' San Ġwan li għadna kif smajna llum, kapitlu ta' qabel, Ġesu jitkellem fuq innifsu bħala l-għajn tal-ilma ħaj. Ma hawnhekk f'Ġeremija miktub dawk li jitbedu minnu mill-mulej fit-trab jinkitbu. Meta bdew jinsistu, Ġesu qalilhom min fostkom m'għandux dnub jitfalaw l-ewwel ġebla. U b'din it-tweġiba tiegħu Ġesu lil dawk li kienu hemmhekk ġabhom f'sensihom. Il għaliex l-Evanġelju jgħid wieħed ibda mixjuh telqu. Ħadd minnhom ma kien bla dnub, fit-tempju Ġesu biss kien bla dnub. Dawn telqu. U allura Ġesu isalva il-ħajja tal-mara. Mhux biss imma jerfaħħa mid-dnub tagħha. U hemm il-mara tagħmel l-esperjenza ta' min hu Alla. Alla li jħobb, Alla li jħenn, Alla li jaħfer. Li dejjem lest li jfittex lil midneb biex jaħfirlu. U dini l-esperjenza sabiħa ta' din il-ġrajja li l-mara f'Ġesu rat il-mulej li lila jaħfrilha, il-mulej kollu ħnina magħha. U Ġesu mhux biss jaħfrilha, imma jagħtiha l-possibilità ta' ħajja ġdida, li tibda ħajja ġdida. Illa li Ġesu jgħidilha mur u
u millum il-qoddim tidnibx iżjed. Ara kif Ġesu huwa kollu ħnina u maħfra, imma ċar il-ħażin isejjaħlu ħażin. U l-mara ma qalilix jekk dan huwa l-istil tal-ħajja tiegħek, jien ma nisa ngħidlek xejn kompli b'dan l-istil. Ma nindaħallekx, ma qalilix hekk Ġesu. Ma qalilix isma' jekk inti tħoss illi b'dan mod qed tgħix kif jogħġbok, kompli hekk, ma qalilix hekk Ġesu. Għalilha mur u millum il-qudiem tidnibx iżjed. Għax Ġesu wera li Alla huwa dak li lilna jaħfrilna kollu mħabba u ħniena, imma li hu ċar magħna wkoll biex aħna it-tajjeb insejħulu tajjeb u l-ħażin inkomplu nsejħulu ħażin. Jew nitolbu l-Mulej illum li ningrazzjawh ta' din l-esperjenza sabiħa ta' ħniena li lilna wkoll Mulej dejjem jaħfrilna qatt ma naqtaw qalbna miħnina tal-Alla, għax Alla lilna jaħfrilna kollu mħabba u ħniena magħna, u fl-istess waqt nitolbuh ukoll biex aħna ma nkunux dawk li niġġudikaw nikkundanaw l-oħrajn, imma li narfu ukoll nimxu ma' dak li hu tajjeb u niddistingwu il-ħażin mit-tajjeb. Ħalli nimxu tassew dejjem fit-triq tal-ħajja li jurina hu. U issa talbit tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kun Mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli xxandar l-aħbar it-tajba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Għatina l-grazzja Mulej biex aħna nkunu dejjem konvinti mill-imħabba u ħniena tiegħek qatt ma naqtaw qalbna mill-ħniena tiegħek nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Jiena Mulej biex ikonna id-den ħalli narfu nażlu it-tajjeb mill-ħażin nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Tolbuk Mulej għal paċi fid-dinja, għal paċi fl-Ukrajina, fl-Artemazza, f'Gaza, għal daw kollha li huma vittmi tal-vjolenza, tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Tolbuk Mulej għal morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta, nitolbuk għal dawk li qed jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nitolbuk għal dawk il-persuni li mietu fil-Baħar Mediterran li kultant ma nismawx bihom imma li qegħdin ukoll imutu hemmhekk. Nitolbu ħafna l-bżonnijiet tagħhom tal-familja tagħhom u biex dawk kollha li qed ifittxu kien isibu tassew min jilqahom nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nitolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn l-aħħar biex inti Mulej tilqahom fih ħdanek u tagħti l-faraġġ il-familjari tagħhom nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk dan is-sagrifiċċju għat tifħiru glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għatina nitolbuk mulej li aħna niċċelebraw il-misteri qaddisa tiegħek nofrulek bil-ferħ ir-ruħ tagħna imnatfa bit-takkis ta' ġisimna. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajli l-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddulek ħajr. Għax bil-passjoni ta' ibnek li salvatna l-bledmin kollha għarfu jħossu li għandhom jisqaru l-kobor tiegħek. Meta bil-qawwa ta' naġeb tas-salib sar ħaq mid-dinja u feġġet is-seta ta' Kristu imsallab. Għalhekk mulej aħna wkoll ma l-anġel qaddisin kollha tiegħek infaħruk u ferħ kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam, tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Salvana intu salvatur tad-dinja u bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax ogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton mi għaddej tiegħek minn hemm jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għatilina wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġin Qazzo, Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess Missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dobietna bħalma naffru minnu ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna
biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa l-glorja għal dejjem. Mulli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-sliem u l-għaqda li jintrid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Nagħtu il-paċi lil xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tħol taħt is-saqaf tiegħi iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun infejja. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu, is-sagramenti tiegħek Mulej jimlewna bil-barka l-qawwa, għamel bihom neħissu dejjem il-ġibdiet ħżina tagħna u nimxu wara Kristu biex nersqu lejk bil-ħeffa, bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta.
Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mti/newsletter. Grazzi tal-inaqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Dunkarm fl-innu Malti talab għal 5 doni. Talab għad-den, talab għal-ħnina, għas-saħħa, għall-laqda u slim. Fir-raba riflessjoni tiegħi f'dan ir-randan nixtieq li nieqfu naħsbu ftit fuq id-don ta' laqda. Laqda hija l-armonija ta' bejnietna. Laqda ġejja mill-fatt li aħna nistmaw il xulxin u niddeċidu li naħdmu flimkien, niġbdu ħabel wieħed. Laqda hija s-saħħa ta' kull wieħed waħda minna. Illum nitolbu għad-don ta' laqda fil-familja, laqda fil-parroċċi tagħna, laqda fil-Knisja imqazza, imma laqda wkoll fl-istat tagħna li din is-sena qiegħed jiċċelebra 60 sena ta' indipendenza, 50 sena ta' Repubblika. Nitolbu biex aħna naħdmu għall-laqda anke meta f'ċerti affarijiet li forsi naħsbu li huma importanti ma importanti ħafna mhumiex li ma naqblux. Billi ma naqblux fid-dettalji, billi ma naqblux bejnietna huwa sinjal ta' diversità, ta' perspettivi differenti, ta' mod differenti kif naħsbu. Imma dan ma jfissirx li għandna nobodu l-xulxin jew inkella niġġieldu ma' xulxin. Ejjew niftehmu li fuq ċerti affarijiet ma naqblux imma se naħdmu flimkien għal-għenija. Laqda hija don sabiħ li aħna nitolbu fuq is-soċjetajiet kollha tal-bnedmin, bejn il-koppji tagħna, fil-familji tagħna, fuq ix-xogħol, anke fis-soċjetà tagħna. Nofru dan il-Rożarju illum biex il-mulejjatina id-don tal-għaqda, speċjalment l-għaqda fil-familji tagħna. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina l-inti omna għallik jisma t-tarbtana ta' kitwilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dobietna ħarisna minnar tal-infern u ġeneru kollha u jien id-dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġu Gabriel ħabbar li sitna Marija li kellha tkun ommalla. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu għati għalina ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen.
Sima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisan birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisan birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisan birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisan birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisan birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima orina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera u kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sitta Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saat nagħtek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum affrina dnubietna bħalma nafru minnu ħati għarina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denija. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisan birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa u birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisan birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisan birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisan birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisan birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisan birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisan birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisan birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima orina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera u kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta Sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saat nagħtek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minnu ħati għarina iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denija. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisan birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisan birek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kiber kinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijak imbirka inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijak imbirka inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijak imbirka inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijak imbirka inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijak imbirka inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijak imbirka inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijak imbirka inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti jomna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrinna d-dobietna ħarisna minna tal-infern u ġener l-wih kolla u għin id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tijak. Nikkonsidraw fil-reba misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Giuseppe prezentaw il-Ġesu fit-tempju. Mis-sena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobsna ta' kull jum għatina l-lum għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minu għati għarina, daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijak imbirka inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijak imbirka inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijak imbirka inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijak imbirka inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijak imbirka inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijak imbirka inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijak imbirka inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijak imbirka inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijak imbirka inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijak imbirka inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti jomna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrinna d-dobietna ħarissa minna tal-infern u ġener l-wih kolla u għin id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tijak. Nikkonsidraw fil-ħamis misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu u wara 3 tim sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi.
Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. ħobżna ta' kuljum għatina llum għafrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijek imberkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijek imberkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijek imberkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijek imberkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijek imberkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijek imberkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijek imberkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijek imberkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijek imberkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijek imberkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana ta' kitwilet għalina li tikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern. U ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana, slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku norfu f'dan l-witta dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna. Dawwa lejna dak lajnin tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan at-turuframent il-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek. U ħanina u pija u ħelwa Verġini Marija. Skont il-fema tal-Papa missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum għafrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijek imberkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Ammen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu l-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spirtu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza 17 bejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om liżjed safja. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om blateba. Itlob Om għalina. li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-pariret tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna.
Itlob għalina. Omta minn salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' dusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midimbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana btella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulejana nitolbuk li nkawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u nkawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażżinu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Intlawa fost tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infeli x-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja tal-fieħ tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp slima lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġusepp ikun missiela lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlana l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turokku. Itlob għalina. San Paw Missirna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tlog l-justaħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Parus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli qaddisin kollha tiegħu.